F'messaġġ li xxandar fuq xandira rrekordjata tal-programm Serata Ron, mart il-Prim Ministru Dr. Lidia Abela tkellmet dwar mumenti ta' sodisfazzjon li esperjenzaw l-ommijiet tul il-ħajja ta' wliedhom. Mill-mument li nintroduċu lil uliedna xkejknin għal xi ħaġa ġdida, fl-ewwel passi fil-ħajja, sal-mument li nkunu kuntenti narawhom jistudjaw fil-kors li xtaqu jew inkella jissetirjaw fil-karriera li jaspiraw għaliha. Fil-messaġġ tagħha, Dr. Abela rrikonoxxiet li għal ħafna nisa jumlhom jista' jġib miegħu niket minħabba diversi ċirkostanzi mhux fil-kontroll tal-hom. Imma f'dawn il-jiem fi ħsibijiet jkun hemm ukoll dawk li forsi dan il-jum inislilhom dwejjaq jew inkella uġieħ. Nisa bi problemi ta' infertilità, nisa li sofrew miscarriages jew li esperjenzaw il-firda u l-mewt ta' uliedhom ftit wara li weldu. Dawk in-nisa li esperjenzaw pregnancy test wara ieħor negattiv. Jatemmed messaġġ ta' kuraġġ u appellat lin-nisa sabiex idawru l-imħabba li jafu jagħtu lejhom infushom u jħossu l-imħabba u r-rispett li kulhom taf tagħti. Lil dawn kollha jien nagħmlilhom kuraġġ u nassigurhom li llum mhumiex weħedhom. Dawru dik l-imħabba li tafu tagħtu bħala ommijiet lejkom infuskom u ħossu l-imħabba u r-rispett li kulhom jixraq tagħti lilhom bħala. Jumlhom mit-tajjeb li l-kull min iħoss ġo fih dik l-imħabba li taf tagħtilhom.